Il-Ministru Miriam Dalli komda illi ma tieħdet l-ebda responsabilità politika min-naħa tal-Ministru Clint Camilleri. Miriam Dalli komda illi Camilleri għadu jifforma parti mill-kabinett ta' Robert Abela. L-erba filgħodu Net News taqsal il-Ministru Dalli u xkomda bil-fatt illi fil-konfront ta' Clint Camilleri il-Labor mexa bil-pass ta' isu xejn mu xejn wara li sar magħruf mir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards illi l-mara tal-issa ex-Ministru Clayton Bartolo, Amanda Muscat, kienet ngħatat promotion paga ta' 70,000 euro bħala konsulenta mal-Ministeru għal Għawdex li ma' konsulenza qatt ma għamlet għaliex baqgħet taħdem bħala assistenta personali ta' Clayton Bartolo. Iżda għal Miriam Dalli dan kollu jidher illi kollox sew. Il-rapport tal-Standards kellem ċar fil-konfront tal-Ministru Clint Camilleri u naħseb li il-deċiżjonijiet li tieħdu wkoll fil-Kumitat huma deċiżjonijiet li jirriflettu dak li intqal fir-rapport u fil-konfront tal-Ministru Clint Camilleri hemm ukoll issa nimxu għabbażi ta' dak. Jien qed nistaqsik jekk komda jew le. Iva komda. Intant l-istess Ministru Dalli għadha komda wkoll b'Richard Bilocca fil-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Waste Surf minkejja illi dan tressa l-qorti flimkien ma' oħrajn akkużat formalment biqtil involontarju ta' impjegat. Miriam Dalli għadha tinsisti illi Bilocca se jkun qiegħed jibqa' fejnu minkejja illi fil-qorti nstema' kif l-inkjesta sebet nuqqasijiet fil-miżuri ta' sigurtà. Is-Sur Richard Bilocca għadu fejnu minkejja kollox. Da, ġifieri jiġri x'akkużi jkun hemm fil-qorti jibqa' kollox normali. Le, u din hija mistoqsija li staqsi kemm il-darba bil-konklużjonijiet li wasaltu għalihom intom bħala Partit Nazzjonalista, hemmhekk għandek proċess li għaddej mill-qorti u dak Hemm akkużi ġifieri. U hemm proċess li huwa qed jiġi segwit. Hemm akkużi. Għandek akkużi li għaddejn fil-qorti fil-konfront ta' Richard Bilocca u ħaddiema oħra li kienu jaħdmu mal-persuna li sfortunatament kien involut f'inċident fatali u għandek il-proċeduri li huma għaddejjin hemmhekk u l-proċeduri ovvjament jieħdu il-proċess tagħhom. Ħajbem. Iva, kif diġà spjegajtlek anke f'okkażjonijiet oħra. Francesco Catania, Net News.